Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena Malta rat żieda ta' kważi 25% fil-każi ta' HIV meta mqabbla mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Skont statistika pprovduta mill-Ministeru tas-Saħħa sal-aħħar ta' Ottubru ta' din is-sena ġew irrapurtati 37 każ ġdid ta' HIV. 26 minn dawn il-każi kienu jinvolvu persuni barranin. Fl-Ewropa ġew irrapurtati 131,000 każ ta' HIV. Skont statistika jirriżulta li Malta tinsab fid-9 post fl-Unjoni Ewropea f'dawk li huma każi ta' HIV. F'kummenti li tal il-One News, Joe Gerada, ex-CEO tal-Fondazzjoni Servizzi Soċjali, appella biex il-bniedem ikun prudenti u għaqli fl-għażliet li jagħmel. U l-iktar mod kif tista' tieħu ħsieb saħħtek mhux billi tieħu treatment wara li tkun għamilt għażliet li joħolqulek problema imma li tagħmel deċiżjonijiet tajba qabel ma tinvolvi ruħek f'sitwazzjoni li tista' twasslek għal periklu bħal huwa il-marda tal-HIV. Intant waqaf sit elettroniku ġdid b'informazzjoni dwar is-saħħa sesswali din tinkludi tarif dwar ir-riski li wieħed jibda jsofri mill-HIV u metodi kif wieħed jista' jipprevjeni l-infezzjoni.